Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi inawgura il-hangar il-ġdid tal-Forzi Armati ta' Malta li se jintuża għal ajruplani ġodda tal-Iskwadra tal-Ajru, inkluż biex issir il-manutenzjoni tagħhom. Il-hangar il-ġdid sar b'investiment ta' €2 miljun li parti minnhom huma fondi mill-Unjoni Ewropea permezz tal-Fond tal-Frontieri Esterni. Għal-ċerimonja attendew ukoll il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Martin Xwiereb u uffiċjali oħra tal-Armata kif ukoll membri tal-Missjoni Militari Taljana. Mal-wasla tiegħu il-Prim Ministru ingħata s-salut nazzjonali bid-daq tal-Innu Malti u wara spezzjona l-Gwardja tal-Unur. Il-Prim Ministru ħabbar li l-pass li jmiss tal-Iskwadra tal-Ajru huwa x-xiri ta' helikopter ġdid. Pass li jmiss issa huwa investiment qawwi ta' ma' €17 miljun f'helikopter ġdid ħalli il-forza tal-ajru tagħna ikollha l-versatilità li hemm bżonn biex nintervjenu fejn ikun hemm traġedji fuq il-baħar, fejn ikun hemm ġlida kontra l-kriminalità, kontra l-kontrabandu u anki fuq immigrazzjoni regolari. U dan l-investiment illi fil-ġimgħat li ġejjin sa nkunu qed niddeċidu mhux biex nagħmluh għax bħalissa qegħdin fi stadju ta' tender. Lorenz Gonzi qal li fl-aħħar snin il-Gvern da programm ta' investiment għal Forzi Armati ta' Malta li laħħaq €60 miljun li 20 miljun minnhom huma fl-Iskwadra tal-Ajru fosthom ix-xiri ta' żewġ ajruplani l-ġodda. Parti minn dawn il-fondi huma mill-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern u l-Poplu Malti japprezzaw ix-xogħol siwi li tagħmel l-Armata u l-Iskwadra tal-Ajru u fakkar fil-ħidma ta' salvataġġ biex tkun salvata l-ħajja tal-immigranti kif ukoll fil-ġlida kontra traffikar ta' droga u l-kutrabandu. U qal li l-Gvern Malti se jkompli jaħdem biex jinnegozja l-aħjar pakkett finanzjarju mill-Unjoni Ewropea s-7 snin li ġejjin biex pajjiżna jkollu jibbenefika inkluż il-Forzi Armati ta' Malta. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati il-Brigadier Martin Xwiereb qal li b'kollox kienu ppreżentati 12 proġett li tlestew u li fissru qabża ta' kwalità għall-Forzi Armati. Huwa spjega li l-fondi mill-Unjoni Ewropea kienu kruċjali biex saru dawn il-proġetti. Dan huwa proġett u ħafna mill-proġetti li qegħdin nagħmlu bħalissa huma proġetti kofinanzjati jkun hemm madwar 75% minn fondi tal-Unjoni Ewropea u 25% huma minn fondi nazzjonali. Jiġifieri dan il-proġett huwa kważi sa' €2 miljuni, jiġifieri wieħed jista' jagħmel il-kalkoli kemm ġew fondi mill-Unjoni Ewropea. U qal li proġetti oħra huma l-helikopters il-ġodda, aċċessorji li jippermettu ħidma fid-dlam u x-xiri ta' riġid ħall inflatable boats. Se jitlestaw wkoll studju li jgħin biex jintegraw aħjar il-helikopter ta' sorveljanza marittima mal-laneġġ tat-taqsima marittima. Il-Brigadier Xwiereb qal li proġetti ieħor huwa li jsir ir-restawr tal-hangar tal-RAF li jinsab bis-swit il-hangar il-ġdid u dan se jilqa' l-helikopters il-ġodda.